Il-Forzi Armati ta' Malta jinsabu għaddejjin bl-aħħar tħejjid għaċ-ċerimonja tal-ħamis fejn jittieħed il-ġurament tal-ħatra tal-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta. Għaldaqstant Kru ta' One News żar il-Beriks tal-Forzi Armati f'Ħalluqa fejn seta' isegwi uħud mit-tħejjiet li għaddejjin biex iċ-ċerimonja tal-ħamis tkun waħda suċċess u kif jixraq għal-ħatra ta' kap ġdid tal-Istat Malti. Fil-Beriks tkellimna mal-Kaptan Kejli Ġelfo mill-Uffiċċju tal-Affarijiet Pubbliċi tal-Forzi Armati li spjegatilna dettalji dwar l-involviment tal-Forzi Armati ta' Malta fiċ-ċerimonja statali. Din iċ-ċerimonja tinvolvi madwar 350 ruħ mill-Forzi Armati ta' Malta, ser ikollna kemm Gwardja tal-Unur li ser issir fi Pjazza San George kif ukoll 21 gun salute li ħad tkun qed tinħaraq mill-saluting battery tal-Barrakka ta' fuq, ukoll wreath-laying ceremony li ser tkun qed tieħu post fil-War Memorial tal-Furjana. Ġelfo komplet tispjega kif ċerimonja bħal din tirrikjedi aktar tħejja fid-dawl tal-kobor tagħha u l-ammont ta' persuni involuti. Għal din iċ-ċerimonja għandna diversi moving parts ngħidulhom aħna, allura mhux għandek il-focus kollu tiegħek fuq il-Gwardja tal-Unur biss. Trid tara li t-timings qed jaqblu meta jittieħed il-ġurament, ikollna l-fanfarra għaddejja u mbagħad jidħlu l-kanuni u mbagħad jerġgħu jidħlu n-nies li qegħdin fuq il-ċerimonja. Allura ikun hemm diversi isek coordination bejn diversi units u partijiet li jkunu qegħdin għaddejjin waqt iċ-ċerimonja. Iċ-ċerimonja tal-ħamis se tkun qed tibda fl-10 ta' filgħodu bl-involviment tal-Forzi Armati jibda sija wara minn quddiem il-Parlament Malti. Is-soldati jimxu għal Pjazza San George fejn se jkun hemm il-Gwardja tal-Unur u jingħata l-aħħar salut lill-President uxxenti George Vella. Isegwi s-salut mill-Barrakka ta' fuq, imbagħad Gwardja tal-Unur oħra bl-ewwel salut lill-President il-ġdida Miriam Spiteri de Bono.